Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għalli frott pressjoni tal-Oppożizzjoni u dawk li jixtiequ l-ġid tal-pajjiż nhar it-tlieta l-Kabinett se jiddiskuti r-rwol ta' Edward Cicluna. F'kollegament telefoniku fuq Net Television, il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li meta Edward Cicluna baqa' jisfida li jżomm il-karika ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali u l-Prim Ministru Robert Abela baqa' indifferenti, kiteb lill-Speaker biex il-Parlament jitlaqqa b'urġenza biex jiddiskuti r-rwol ta' Cicluna bħala gvernatur, għalli l-gvern maċċettax għax skontu Robert Abela jibża jiddiskuti. Il-kap nazzjonalista komplejt li l-oppożizzjoni offrit li l-gvern biex isir vot b'riżoluzzjoni parlamentari unanima bil-għan li l-gvern isaħħaħ idejh u Cicluna ma jibqax gvernatur tal-Bank Ċentrali. Dwar l-enerġija, Bernard Grech sqar li fix-xhur qabel is-sajf, il-gvern qal li mhux se jkun hemm iktar tuħ tad-dawl għax se jġib power station temporanja u li se jbiddel il-cables taħt l-art. Għalli madankollu ġie sajf u l-qtuħ tad-dawl baqa' u għalli fl-aħħar sigħat waslet il-power station temporanja. Il-kap nazzjonalista qal li l-ipokrezija tal-gvern toħroġ meta waqt li kien jgħid li l-power station kienet fabrika tal-kanċer, issa u stess qed jimla lil Malta b'generators ta' diesel li qal qed jitfaħħom taħt il-persjani tan-nies b'inkonvenjent ta' cables imdendlin, storbju u tniġġis. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru nqabad f'gidba meta qal li d-dawl qed jinqata' minħabba x-xortu xib u l-karozzi elettriċi għaliex qal li l-kap tal-Valletta Gateway Terminal Stephen Xwiereb semma x-xortu xib ftit qed jintuża u għalhekk mhuwiex il-kawża. Il-kap tal-Oppożizzjoni komplejt li it-tnejn il-Partit Nazzjonalista se jiltaqa' mal-MCESD biex jisma' minn xi għaddejjin is-setturi varji u jitkellem dwar il-proposti ta' gvern alternattiv nazzjonalista f'dan is-settur. Grech tkellem ukoll dwar il-5 punti ta' gvern nazzjonalista fl-ewwel mitjum. Dawn jinkludu li l-ambjent isir dritt fundamentali fil-Kostituzzjoni, ikun indirizzat l-għoli tal-ħajja, jgħaddi 12 liġi mill-Parlament li bihom tissaħħaħ il-governanza u l-ġurnaliżmu fil-pajjiż u ssir ġlieda kontra dik li sejjaħ il-mafja fil-pajjiż għalli hekk biss il-pajjiż jinħeles mill-impunità. Qal ukoll li fl-ewwel 100 jum ta' gvern alternattiv nazzjonalista tingħata direzzjoni biex jinfetħu l-proċeduri kollha biex il-pajjiż jieħu lura l-400 miljun euro tal-ftehim fraudolenti li għamel dan il-gvern ma' Stewart Healthcare.